Il-Filippin Marcellino Sarazan qatel f'Lulju tal-2021 f'appartament fil-Melliħa b'daqqa ta' sikkina li laqtet il-fwiet tiegħu, però huwa ma mitx mal-ewwel, anzi żvina bil-mod. U meta kien diġà mejjed huwa għalla daqqa ta' sikkina oħra fonqu. Dan ħareġ mix-xhieda tal-espert tal-qorti Mario Scerri, meta kompla l-ġuri quddiem l-imħallef Consuelo Scerri Herrera, fejn intqal ukoll li s-sikkina li nstabet barra jidher li kienet dik fatali, filwaqt li dik li nstabet fis-sink tal-kċina ntużat għad-daqqa fonq il-vittma. Mayumi Pataskali, ċittadina Filippina ta' 48 sena, tinstab għaddejja ġuri mixlija bil-qtil volontarju tas-sieħeb tagħha li seħ 4 snin ilu fil-Melliħa. Il-Filippina qed twieġeb mhux ħatja ta' omiċidju intenzjonat li fabbrikat il-provi u li ħbiet traċċi ta' reat. Fil-qorti Scerri spjega li l-ġerħa flun kienet tagħti l-impressjoni li kien suċidju, però dan ma kienx possibbli għax kieku id-daqqa fonqu għamilha l-vittma, kieku sa fejn hemm is-sink kien ikun hemm it-tiċpis tad-demm. Imma d-demm kien konċentrat madwaru biss. Xed ukoll id-dentist David Mifsud li wkoll kien maħtur mill-maġistrat Rachel Montebello biex jeżamina lill-vittma u lill-akkużata. Tenna li kien mar fil-għaxija l-isptar Mater Dei biex jara lill-Pataskil u qal li jeżamina idea u kella żewġ marki ta' qdim li waħda minnhom kienet fuq il-pala tal-ita xelluk, gidma li saret mill-vittma. Il-ġirien tal-akkużata stess jikkonfermaw ukoll illi ta' spiss kienu jismaw lil Pataskil tiġġielet mal-partner tagħha, filwaqt li l-ġirien tagħhom stess iddiskrivewh bħala raġel kwiet fejn hi kienet takkużah li kien qed jkollu relazzjoni ma' nisa oħra. It-tieni akkuża tajt li Pataskali fil-fatt għamlet rapport ta' vjolenza domestika fittizju.